Jinkiser is-silenzju min-naħa tal-Prim Ministru Robert Abela kif iddikjara li għandu fiduċja fil-Ministru Owen Bonnici u li wara l-iskandlu fl-Orkestra Nazzjonali se jżommu miegħu fil-Kabinet. Fejn tibqa' tiddefendi l-Owen Bonnici, Prim Ministru? Għaliex għandi fiduċja fih. Żommu fil-Kabinet jiġifieri? Iva. Taqbel ma l-affarijiet li ħalat Dan minkejja li Owen Bonnici qed jaffaċċja kritika enormi minn bosta professjonisti u waqdiet wara l-każ ta' fastidju sesswali li seħħ fl-Orkestra Nazzjonali li ma każ wassal biex tfajla kellha tirriżenja mill-impjeg tagħha. U quddiem dan l-iskandlu l-Prim Ministru Robert Abela qed jibqa' jiddefendi lill-Ministru Bonnici fejn skontu ħad deċiżjonijiet illi kellu jieħu. Bil-Prim Ministru ma jikkummentax dwar il-fatt li Owen Bonnici dam numru ta' ġranet jaħbi dan il-każ serju. Kellek Ministru li ħad deċiżjonijiet illi kellu jieħu. Mal-ewwel ħadu huma? Il-Ministru ħad deċiżjonijiet li kellu jieħu fuq kollox l-istituzzjonijiet għamlu x-xogħol tagħhom. Owen Bonnici sar jaf bil-każ fis-6 ta' Settembru li għadda meta l-impjegata marret tkellmu direttament. Iżda dam kważi 20 ġurnata sakemm ħatar bord ta' inkjesta biex jinvestiga dan il-każ ta' fastidju sesswali. Bil-Ministru ma jirrapportax dan il-każ ser jissimu lill-Pulizija. Messaġġ konsistenti li nisħa nitkellem għalija li batt li l-kull entità regolatorja f'pajjiżna sa minn Jannar 2020 il-qudiem għamlu xogħolkom min-naħa tal-Gvern tingħataw ir-riżorsi, tingħataw l-appoġġ imma mbagħad kulħadd huwa mistenni. Għaxiex qatt ma sar rapport lill-Pulizija? Ħansaqsik. Għaxiex ma sarx rapport lill-Pulizija, Prim Ministru? Il-Pulizija ġixxiet u resqet in-nies. Ma sarx rapport ma lill-Pulizija? Sallum iktar minn xarejn minn mindu il-Ministru sar jaf b'dan il-każ Owen Bonnici għadu ankrat mas-siġġu tiegħu u għadu ma ħax responsabilità ta' emilu. Dan hekk kif mhux esklusi li saret pressjoni mill-Ministeru tal-Art u l-Kultura biex dan il-każ jibqa' mistur.